Għasem ma zommu il-klax nibqaw fej konna. Jien las taħsad bħal meta tmur tafas il-break bis-siq il-ħażina. Avviż ġenerali tipprova ħiexek għaddej baktar ma' 5 fis-sija. Neleb la lox ma rebbija, imma fil-kitla meta t-tini jissija. Jien għamel li rrit intamel li tista. Nitfarre fil-rep ħawtijak fil-lista. Mekkalli kalkin f'edha d-dar waħeda. Bitin xom li ħataq li bilek. Ela stenna, dajjena. Brigant Mis-Sufan, dinja fragrance by Buzu. أنا أشنستا بوفتا Taħt ix-xatta ħana mura flus taħt il-maduma għal-maduna Zuru għarbunna jaqbdu l-ostja bħal qassis Topp il-pasta tazza fuq il-mis Irqiq minni nżommu fuq il-nżid il-pis Nħobba sama nieħu l-fall dissa ħallini please Aħba xinta mellatlek ħallini please Zomna d-dejf متى هتيقف انت كل ما تعمل تقرت نيقف لا تكون كاباċi توقفني هيرا Għallu li mien ħana xej bħajti għattani u raddi nkun imberċilli nilaqba da bieċa persuna komuni meta kun nerġibu għaddis Roċi għafat bħal-festa kun nerġibu għaddis Mutu nibqa nissa Yo, ħad gost emmisfel Aħjar toħod jizib brox ma tanċet t-lertajjeb Polizija wara l-bib bibżu Fatti polisek rabbini jilħibħu Meta nimxi jena tara l-art tibda tirdu Bil-mod, bil-mod, naħħaċċedi jaw ma taħħaċċedi u trajalizza għad ma tisteħles minni u l-dajem ħanibqa parti minnek Bajt, xi darba ħatħallini narbaħlek. Narak.